Għandhom ikunu l-awtoritajiet stess li jaraw li s-servizzi bażiċi jkunu qed jaħdmu sew għaliex huwa xejn li noqogħdu nwaħlu fil-leża jew fl-operaturi privati li jiġbru l-iskart. Il-Gazzetta llum qalet dan fl-editorjal tal-Ħadd fejn sostniet li hemm bżonn li titieħed azzjoni immedjata rigward il-kriżi tal-iskart għaliex pajjiżna qed jara falliment sieħ fis-sistema tal-ġbir frott iż-żieda qawwija fil-popolazzjoni. L-editorjal insista li jekk mhux ser ikun hemm irrieda politika li l-affarijiet jitmexxew kif suppost, kif ukoll direzzjoni u strateġija tajba, il-problema ser tkompli tikber minflok tissolva. Skont l-editorjal tal-Gazzetta llum, il-problema tal-ħmiġ u ż-żibel fit-toroq Maltin taqa' taħt ir-responsabilità tal-Ministru Mirjam Dalli. Iżda mhux biss, hemm ministri oħra li huma involuti indirettament bħal Owen Bonnici, Byron Camilleri u Clayton Bartolo. Għaldaqstant l-editorjal appella lill gvern mmexxi minn Robert Abela sabiex iqum mir-raqda u jieħu azzjoni ħalli l-operatu s-sistema titjieb. Għaliex fi kliem l-editorjal jekk lanqas iż-żibel mhuma kapaċi jieħdu ħsieb murara kemm ser ikunu kapaċi li jaraw li n-nies ser jispiċċaw konxji tal-bżonn li jkollna ambjent nadif. Evidentament kollox beda minħabba l-fatt li l-iskeda ġdida tal-ġbir tal-iskart mhux qed titħaddem sew. Skema li naqset mill-frekwenza tal-ġbir tal-iskart għaliex fil-passat il-borża sewda kienet tinġabar b'mod regolari. Iżda issa b'din l-iskeda ġdida, il-borża qed tinġabar biss darbtejn fil-ġimgħa. Kaġunta hekk f'postijiet fejn hemm konċentrazzjoni ta' turisti u appartamenti għall-kiri qed jispiċċa jinġema ammont kbir ta' skart. Il-Gazzetta llum insistiet li bħala pajjiż fadlinna ħafna biex inkunu nafu x'inhi n-normalità għaliex il-kriżi tal-ħmiġ li qed tiddomina t-toroq Maltin hija akbar mill-iskandlu tal-istupru tal-art li kien seħħ fi żmien il-gvern ta' Mintoff.